l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fl-2022 il-Gvern investa ftit inqas minn 139 miljun euro fl-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna li kien jinkludi aktar minn 17 miljun euro f'manutenzjoni tal-istess toroq. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO f'rapport tal-2023 dwar statistika ta' trasport f'pajjiżna bbażati fuq ir-riżultati tas-sena ta' qabel. Meqjus il-fatt li l-Gvern Laburista kien ivvota 700 miljun fl-infrastruttura tat-toroq mifruxin fuq 7 snin, allura skont iċ-ċifri tal-NSO l-allokazzjoni ta' sentejn ilu taqbes sew il-medja annwali f'dan ir-rigward. F'dik l-istess sena l-Gvern kien lesta jew beda jwettaq numru ta' proġetti infrastrutturali inkluż dawk mas-siċċi tas Central Link u żewġ proġetti bis-swit l-ajruport fost l-oħrajn. L-istess tħarriġ tratta wkoll it-trasport tal-ajru fejn wara kif matul l-2022 waqt li l-pajjiż kien għadu qed joħroġ mill-pandemija, in-numru ta' passiġġieri fl-ajruport kien jgħod tal-kważi 5.9 miljuni, żieda ta' 130% fuq l-2021. Fejn jidħol is-settur ta' trasport marittimu jirriżulta li l-att ta' bastimenti taħt il-bandiera Maltija ammonta għal 8,644 fit-tmiem l-2022.